Record. Ħanibdew għax beda recording ta' tieni parti. Okay, mela. Wasalna fil-proċess tal-ewwel biex niftehmu li huwa il-proċess tal-ultra filtration kif edna għaw dil-biċċa xogħol tal-Mickey Mouse għax l-ewwel il-molecules iż-żgħar niffiltrawhom ġodda tube żgħir tinsewx li għandna miljun minnhom u kull wieħed għandu its own private blood supply and private blood return. Sewwa, ġifieri hekk qed jiġri. All right. Il-funzjonijiet tal-partijiet l-oħra tan-nefron l-ewwel nagħmlu kif edna il-filtration. Jiġifieri niffiltraw id-demm sintendi l-affarijiet kbar kif edna ma jgħaddux red blood cells, il-white blood cells, il-platelets dawk li jgħinuna biex jagħti id-demm, l-albumina, il-fibrinogen, ħafna materjal, ħafna molecules, tantu ma kbar li mhux suppost li jgħaddu. Tiftakru għedtilkom tax-xaħx, tal-passatur, tista' tkun ħaġa temporanja għax anke jekk ikollok xi infection, jista' jagħti l-każ illi t-toqob ma jibqgħux fini temporanjament, jiġifieri tista' tikkorreġiha faċilment. Imma jekk inti għandek toqob tant kbar li anke l-albumina tibda toħroġ u tiddetektija fl-awrina, fil-urin, meta nagħmel it-test. Tajjeb, ġifieri tkun taf għandek you have something to worry about. Għandek suppost molecule li tant huwa kbir mhux suppost li jgħaddi u qed jgħaddilek. Qed jgħaddi għal ġol awrina. This is not a good sign. Ma jfissirx li spiċċat id-dinja, you have to investigate. Tabib tal-affarijiet jew hekk jgħidlek sib ċertu affarijiet li huma strambi u importanti li mela, il-funzjoni prinċipali qed tinnutaw ir-regions kif qegħdin mela, ma tistax taqrawha il-parti l-ħamra qabel il-ju, qabel dik it-tern. Qed taraw hemm tubular reabsorption. Xi tfisser? L-affarijiet li għandna bżonnhom lura li jiddemm. Mela, għalhekk qedtilkom tal-Mickey Mouse l-ewwel niffiltraw u mbagħad l-affarijiet li għandna bżonn nerġgħu naħduhom, pereżempju l-ilma, il-mlimluħa, ċertu il-glucose, pereżempju, ara pereżempju minnu diabetic. Tant ikollu zokkor jiġri fid-demm illi dan jiffiltraħ, jiġi absorbed, imma tant ikun hemm li jillikja fil-urin. U qabel fiż-żmien tiftakru meta qabel ma ġew dan id-dipstick u toqgħod ittaqqab subajk biex tara jekk għandek glucose jew le. Konna mmorru għand l-ispiżjar u ntuħ sample tal-pipi u jagħmellek il-Fehling's test. Jaħraqha, jibbojlja fit-test tube u jgħidlek għandek it-sokkor mura rat-tabib u dan. Nispera ma jagħmilx bħal kien hemm waħda ners darba li t-tifla tiegħi għal xi raġuni kienet jew il-poliklinik jew xi ħaġa qaltilha ejja ħi ħanaħraqlek il-pipi. Dik inkwitat tal-għaġeb. Ħanaħraqlek il-pipi, dik ħasbet li ħatmur tagħmilha xi fjamman taħt. Naħraqlek il-pipi. Ma kellix teknika ma tfal ma titkellimx hekk. Tgħidla ejja ħi, għamel pipi ħalli mbagħad nittestja għelek għalu melu, mhux naħraqlek il-pipi. Tajba di. Insomma. Imma niftakara sew din, ġifieri. Ġifieri nagħtu każ ta' dawn l-affarijiet. Illum għandek kważi spot checks mill-ewwel. Qatra ta' mhux tiswina, ma kif tafu intom forsi t-testja. Qatra laqqas kważi tisparxi qas timsaħa tant kemm ikollok qatra żgħira.
Mbagħad għandek il-parti l-oħra hawnhekk diffikultajiet kbar, trid tkun veru mustaċċuna l-chemistry biex tifhem il-parti tal-aħħar. Għaliex minn barra li jkun hemm normal reabsorption, jiġifieri l-affarijiet essenzjali noħduhom lura fid-demm, id-demm stess ġieli jitfa' u stess affarijiet oħra li ma ġewx iffiltrati li għandna bżonn neliminaw. Pereżempju l-hormones. Pereżempju tafu il-pregnancy test. Inkom in-nisa forsi xi darba għamiltuh. Tafu din jkun hemm isa pennek u kollok one line m'intix pregnant, 2 lines pregnant. Pregnancy test. Tajjeb, jiġifieri din hija ħaġa illi kif taqbad ngħid ikun hemm il-hormones. Il-pregnancy test hija progesterone. Għaliex meta mara titqal issir tqila minflok ma għandek estrogen li hija responsabbli għal femaleness biex niftehmu. Il-ċiklu tal-mara tinbidel u tibda jkollha iktar progesterone. Allora meta inti toħroġ tqila, il-hormone jinbidel u tiddetektjah fit-test li tagħmel. Jiġifieri very simple. Illum tagħmilha dak il-ħin int stess l-ispiżjar ibiħilek. Ma qabel konna again immorru għand l-ispiżjar ħallik xi siegħa jew siegħa u nofs tistenna b'qalbek it-taqta għatara s-setam jaqqat ma kelli qalbi it-taqta. Imma whatever. U jgħidlek positive positive jiġifieri għamilta. Imma insomma. Jiġifieri importanti li wieħed jifhem li din parti għandek secretion, jiġifieri id-demm jista' jagħmel additions għal dak li ħajjiġi l-awrina finali li ħajkollektja fil-collecting duct. U suppost minn għalija, hekk min isejjer żball, don't quote me, xi 96% tal-ilma li niffiltraw nerġgħu neħduh lura. S'intendi 4% ikollhom bżonnu xorta, għax aħna ma nistax inneħħu solid. ċertu ilma biex neliminaw il-urea, il-imluħa żejda, il-hormones għandna bżonnu. U inqamatuħu ilma iktar ikun ikkonċentrat u tinnutaw ħanka l-pigment minn ma jkunx ħabiżejjed ilma. The yellow color tal-pigment ikun iktar skur. Tajjeb, ġifieri dak ikun sinjal. Jew li għandek ħafna pigment, jew li għandek inqas ilma. Ġifieri importanti li wieħed japprezza bil-biċċa xogħol. U mbagħad hemm il-collecting duct. Mela, ir-reabsorption tal-ilma li l-ilma nerġgħu neħduh lura fid-demm hija ħaġa importanti. Issa, importanti li tifhmu li hemm qegħdin tisimgħuni hu. L-importanti li tifhmu li hemm hormone li ġej min-naħa tal-brain, mill-pituitary. Jgħidulu ADH, antidiuretic hormone. U dan jaħdem fil-collecting duct. Hemm xi nies mhix komuni bħad-diabete mellitus għax hemm jgħidula diabetes mellitus. Il-mellitus hija id-diabete normali li naħdmu biha. Hemm it-type 1 kif tafu intkom li huma nies li anke at a young age ikollhom bżonn l-insulina through injection ma tistax toħodha by mouth għax l-insulina hija proteina. Allura jekk inti toħodha by mouth għax hekk tgħid ixjafek dawn bil-forsi rid noqgħod nagħmel l-injections jien. U jrid tiġi tal-MMDNA kuljum darbtejn ġieli. Il-problema dik li l-insulina li hija hormone, din hija proteina. Għalhekk tipprova toħodha by mouth, titkisser. Bħal proteini l-oħrajn. Allora inti trid toħodha by injection. Jew ġo muskolu biex inti il-digestive tract ma jkissirix. Tajjeb, issa nafu anke l-istruttura ta' l-insulina. Mhix xi giant molecule ġifieri pjuttost hija bin-normal standards tal-proteini hija baby protein l-insulina. Tant nafu fuqha li llum l-insulina hija synthesized
Qabel fi żmien l-antik meta indunaw bil-importanza tal-insulina, x'kienu jagħmlu? Joħduha mill-barrin, bil-mos u hekk. U tittoqtol barrin ta' biex ikollok doża waħda. Illum, peress li nafu l-istruttura, l-insulina hija manufactured. That's it. So simple. U human insulin, ma nux nindependu minn tal-annimali, tkun tagħna propja. Tajjeb? Ġifieri importanti li l-insulina, senti, overdose ma tantx hija ħaġa sabiħa, tafu jiġri overdose tal-insulina, il-zokkor jinżel ħafna, and you go into dak li jgħidu la diabetic coma. Titref insensik. Mhux aħjar ta' imma aħjar għolja ix-sugar għax il-side effects tagħha hija long term. Eyesight, diabete veru hija xi ħaġa interessanti. X'inhi? Hypo below, ftakar f'hypogeum, u żgur tintilef minn sensik għax ix-sugar level fid-demm jonqos ħafna u l-brain ma jkunx jista' jiffunzjona għax il-glucose huwa l-fuel tagħna u tispiċċa bla fuel. Ejdli jekk il-karozza tispiċċa bla fuel kemm tista' tibqa' timxi. L-istess. Tajjeb, jiġifieri importanti li wieħed japprezza din. Kif kont? Fuq ADH, interessanti, dal-hormon huwa importanti biex aħna nerġgħu nieħdu lura l-ilma. Għalkemm iffiltrajnieh, nerġgħu nieħduh lura għax tant huwa bżonn għalina. Is-semmin diabetes mellitus dan biex normali li qed jgħid type 1 li huwa insulin dependent u type 2 li iktar faċli tintaqa' miegħu meta jkollok ċertu età. Il-pankreas, il-frixa tibda tgħejja, iċ-ċelloli jibdew ikollhom ċertu resistenza għall-insulina, allura il-livell ta' zokkor fid-demm ikun tikka beyond control. Hawn minn mill-ftejt, hawn minn ħafna. Imma again, hawn ċertu mediċina, il-metformin huwa wieħed mill-leaders kien kbir li għamel breakthrough fiha din. U allura anke type 2, imma mbagħad hemm diabetes insipidus jgħidula. Diabetes insipidus m'għandax taqsam xejn mat-zokkor. Imma min bagħti minn din il-kondizzjoni, il-pituitary, il-brain, ma jkunx qed jipproduċi din il-hormon. Antidiuretic. Jiġifieri, forsi smajtu bihom diuretics. Diuretics huma pilloli li ġalu tagħmel ħafna pipì. Min ikollu pressjoni għolja ġieli t-tabib tih diuretic. Jgħidlu toħdix bi kbir, jekk ikollok toqgħod tidħol fit-toilet il-ħin kollu. Ħalli inti telimina l-excessive, l-ilma eċċessiv li għandek, dak jgħidu diuretic. Antidiuretic iġallek iżomm l-ilma. U naf waħda jien ir-rabat pereżempju, illi din tmur qudies u ġorbaħħa fl-ixkun żgħir tal-ilma hekk. Għax dawn in-nies jitilfu l-ilma l-ħin kollu għax m'għandhomx il-kapaċità li jassorbu l-ilma lura. Allura jkollha miskina għaċċ. Ara din il-ħin kollu mur fit-toilet għax ovvjament mhux qed tassorbi lura l-ilma li jkollha bżonn. U il-ħin kollu tirreplejsjah dal-ilma, fimna, jiġifieri hija sitwazzjoni again ta' ġifieri mediċinali wkoll din, imma hija kondizzjoni li għandha ħafna x'taqsam mal-kilwa, all right? Diseases, ġejna bit-trouble issa. Hemm ħafna, għax imma mhux qed nkun nista' nara. Qed taraw hemm lista sħiħa ta' affarijiet illi huma ta' riskju għal kilwa. Pereżempju, diabetes, għax qed tagħmel strain, uncontrolled diabetes, min ikollu zokkor għoli, ħafna drabi ikollok ħafna bżonn li tidħol sat-toilet. Wieħed mis-sinjali, mhux dejjem, imma r-raġuni li tant ikollok glucose fid-demm u tant joħroġ fl-awrina li inti trid tneħħih għax għandek excess. Ġifieri
in a way il-kilwa tkun qed tagħmel xogħol tajjeb għax qed teliminalek it-sokkor żejjed. Mela diabetes, high blood pressure, hemm tendenza li jkollhom pressjoni. U mbagħad hemm il-chronic kidney disease, dawn huma ġifieri meta tgħid ħaġa jew akuta jew kronika fil-mediċina jużawhom ħafna dawn. Akuta, attak there and then. Per eżempju, attak ta' appendix hija xi ħaġa akuta. Ġobbu, fil-li ma konċejt, kollha ikun normali, u fil-li u ġaħta żaqta. Żaqqek hawnhekk fuq ċertu pożizzjoni u hekk iffjammar u daqqu suq ħammorru. Mhux jgħidu jgħidulek, ħanara, forsi noperak tliet xhur oħra, le. Jista' jkollok tinfaqad il-marelli appendix u storbju, ġifieri, peritonitis, septisimja, għax il-materja, il-pass u hekk ikun hemm joħroġ u jinvadi l-imsarel minn barra, mhix xi ħaġa sabiħa, jaħsuha ta' bl-isprej hemm ilma u suq ħammorru, ġifieri llum ma tix taqsek gravi, ġifieri imma importanti li wieħed ikun irrealizzaw. Kanser, ovvjament, kif konna qed nitkellmu, mhux fil-prostata biss kullimkien, kollok one notice and you've had it, m'hemmx tagħmel. Cysts, ċeste per eżempju tista' tinduna anke kidney stones per eżempju wkoll, il-ġebla pjuttost tweġġa din, kien hemm bil-Malti ġieli smajtu xkatta pietra. Ejja, dawn ara xkatta pietra tkisser. Illum anka ikun ġebel żgħar anka bil-laser ikissruh u teliminhom. Imma it's quite painful, tweġġa. Iva. Ġifieri il-ġebel jifforma bħalma jifforma fil-marrara. Tajjeb, il-gallbladder l-istess. Ħafna drabi meta jkollok il-ġebla fil-marrara. Xkatta pietra, Iva, jista' jkun hekk. L-esperjenza issa sintendi aħna ma niddependux fuq il-natural products, imma da infections, ovvjament, u ġifieri ikollok u kif qed ngħidu il-tabib jagħmel test kemm tal-blood aħjar u tal-urine biex jara naqra u jista' kif edna waħda mill-ar ħaġa li jista' jiġrilek fil-kilwa hija dik li kidney failure. Meta il-kidney ma tibqax taħdem kif suppost. U din mhix kwistjoni ta' età. Din kwistjoni ta' luck. Jiġifieri hawn min ikun għadu żgħir miskin u ikollu jmur dan Mater Dei u jagħmlulu dialysis kien hemm xi ħadd isemmiha din, ġifieri jiffiltrawlu d-demm. U ġieli kull irid imur mhux darba, xi anke darbtejn u tliet darbit fil-ġimgħa, għax inti qed titlef waħda mill-funzjonijiet essenzjali tal-ġisem li hija tiffiltra d-demm mill-affarijiet li huma toxic, li huma poisonous. Allura jkollok bżonn dialysis. U mbagħad fl-aħħar jekk tkun għadek żgħir u ssib id-donor jagħmlu dak li jgħidu l-kidney transplant. Ġifieri ineħħulek il-kidney l-marida u jwaħħlulek kidney ġdida jew kidney li mhix disease, dux hekk. Ġifieri dik hija ħaġa li nistgħu. Iva, żgur. Ħanejdlek kważi b'waħda tgħaddi. Obviously, jekk il-kidney waħda qabel meta kien hemm tnejn funzjonali kienet taħdem bit-30 miles per hour, issa l-kidney l-oħra li baqalek taħdem at 60 miles per hour. Tajjeb jien kelli t-tiju tiegħi kien kidney waħda. U dam jgħix ma nafx kemm bil-kien, ma tantx kien. Sewwa. Jista' jkun. Ma kellux xi hard condition għax qed fakkarni f'ċertu drugs li jitfgħu taħt l-ilsien biex jikkontrollaw il-dak. Ġifieri jista' jkun hekk. Kidney failure, hawnhekk ħanaqra bl-Ingliż
also termed as renal failure, kollok dak li għandu x'jaqsam mal-kidney, kollox renal. Renal failure, renal artery, l-arterja li tmur ġol kilwa, renal vein, mela il-vein li dirritorna id-dem, kollox renal. All right? Din hija karatterizzata minn cessation of the functioning of one jew it-tnejn il-kidneys. The kidneys are responsible for filtering the urine by a process called as glomerular filtration. In kidney failure, mela is-sistema tal-kilwa qed tiffejja qed tmur bonkers, x'tagħmel? Għandek il-problema ta' poisoning mela, għandek jista' jkun hemm issa għaliex jista' jkollok damaged tubule, jiġifieri in-nefron jew parti kbira minnu, mhux għax aħna għandna miljun, jekk għandek waħda mnelħa l-oħrajn ipattu għaliha. Imma jista' jkun diabetes li għandek kidney stones, chronic drug intake, ġieli ċertu drogi, anke mediċini ġieli tmur taqra l-package insert minnu kurjuż bħali. L-ewwel ħaġa li nagħmel meta jtuni xi mediċina jew hekk naqra l-package insert. Dik mhux dik għaw package inserts għall-isfiżjar u package inserts għall-pazjent. Ħafna drabi qas jagħtu każ meta dak u jkun jkun package insert għall-isfiżjar li suppost jaf ħafna fuq is-side effects u x'naf jienu. Imma l-ewwel ħaġa li jgħidlek you cannot take this drug jekk għandek kidney problems. Għaliex? Għaliex tinsewx, mediċina aħna, meta neħdu mediċina, ħaġa tiġi absorb fid-dem. Tajjeb? U skont kemm għandha half-life. Ara llum it-tendenza kienet li hemm long-acting drugs għax qabel antibiotic 4 darbit kuljum u tittoħodhom before meals u after meals, dawn kien hemm vantaġġi kbar reċenti li inti id-doża tbaxxija u m'hemmx għalfejn toqgħod twice a day biżżejjed. Il-tabib jgħidlek BD twice a day jew tħal iktar tagħti ID thrice a day. Ġifieri illum għaliex? Għaliex titterġa' toħodha din? Antibiotic mhux biżżejjed doktor darba. Ir-raġuni aħna li kwalunkwe chemical jitlu fil-ġisem jispiċċa. Ġifieri jiġi metabolizzat ngħidu din tiġri iktar fil-fwied. Tajjeb? Jiġifieri kwalunkwe għax wara kollox hekk qed ħanellu mediċina, this does not belong to the body. Hija foreign. Allora il-ġisem jara kif jagħmel elimina. Issa jekk int ħadd elimina wara 4 sigħat. Sorry. Titterġa' tieħu doż oħra jekk inti trid tikkaverja il-ġisem tiegħek minn ċertu infection, għalhekk iridu nirrepetu d-doża etc. Għax kieku neħu darba jibqa' fid-dem u I'm covered. Allora id-doża hija importanti din jispeċjalizzaw ħafna fuqha l-ispiżjara għax jistudjaw dak li ilu pharmacokinetics. Jiġifieri x'jiġri meta mediċina tidħol fid-dem? Kif se tiġi transformed? Hemm xi wħud minnhom jiġu iktar active, hemm oħrajn ma tistax toħodhom ma' oħra għaliex ma jkunu antagonisti kontra xulxin. Fimna? Għalhekk mhux ħaġa tajba li dak li jkun naqra cowboy jew ikun hemm mizzija tgħidlek ippruvah dan sibtu tajjeb. Ma nilagħbux tal-cowboys, anke min jipprova jgħid li jifhem, għax anke tabib is-side effects irid ikollu moħħu encyclopedia. Tant illum speċjalment nies tal-età tagħna u ikbar ikollhom polifarma jgħidu problema għax se nieħu hekk u l-kolesterol u l-pressjoni. Allura aħna nkunu nafu xi drug interactions hemm. Taf x'għamel it-tabib? Ifittex fuq il-computer biex hemm mhux se jerfa' kollox f'rasu x'effett għandu kif se jinteraġixxi dal-drug u ieħor. Fimna ġifieri jista' jkollok mhux memorja, ġifieri importanti li wieħed ikun jaf x'qed jieħu u meta huwa indikat jew le li jieħdu ma' mediċini oħrajn. Yes? ċerti mediċini ma jmorrux mal-alkohol. Żgur, dak pereżempju kollha dawk li għandhom x'jaqsmu man-nervous system.
kollha, antidepressants, il-kalmanti, mhux suppost li tieħu minn dak li jkun kien hemm tobba ġieli ċajtajna fuqhom, imur wieħed Malti kollu, jgħidlu ma din nista' nixrob, jgħidlu żgur, il-mamma, mhux whisky u likers, ilma. Ħanejlek, l-alkohol, ftit alkohol, ma għallak li ftit l-alkohol jinkrizja l-absorption ta' għaxu solvent tajjeb. Jiġifieri jassorbi malajr l-effett tiegħu, anke ta' kalmant ikun iktar malajr. Imma ma tistax teċċedi ċertu doża għaliex l-alkohol għandu effett dirett fuq il-fwiet. Fimna, fil-fatt min ikun sakranat qed ngħidu ta' ġifieri li jibda minn filgħodu sa filgħaxija għaddej. Dak qed jistrejnja ħafna il-liver. Fil-fatt min jieħu ħafna alkohol jekk tħosslu taħt fejn żaqqu biex nifhmu taħt ir-rib cage. Il-liver issir ġebla taf x'inhu imħabba cirrhosis jgħidula, il-parti tal-fwiet isir kważi ġebla. U tħossu tabib normali ikun kapaċi jgħidlek dan jixrob dan il-ħaġa. Ħanejlek, le, ta' sambit mhux se tagħmellek xejn. Aħna qed ngħidu fl-ixken tal-whisky. Tozz mhux wieħed filgħodu fil-11 qabel l-ikel. Ma ara bħalissa l-bars mhux suppost li jibbiħu l-alkohol u għandu. Ejja. Infections oħrajn. Urethritis. Urethritis hija infection fil-uretra. Tajjeb, ħafna drabi din għaliex semmejta bħala disorder. Għax ħafna nisa iktar mill-irġiel ikollhom urethritis. Jiġifieri infection fil-uretra. Tgħidli għaliex in-nisa iktar mill-irġiel. Is-sempliċi raġuni qiegħda li n-nisa għandkom l-anatomija tagħkom iktar miftuħa għal barra, iktar hemm ċans ta' infection tal-utru pereżempju. Aħna maħniex exposed, aħna l-irġiel maħniex exposed għal barra daqskemm intkom in-nisa. Jiġifieri urethritis hija komun anke fl-irġiel issiba ta' non-specific, għax kun jafu hux bakterja jew viral jiġifieri imma ħafna drabi l-ewwel indikazzjoni hija jew tagħmel pipì spiss, jew inkella urethritis tista' tiġi tinduna biha jekk tagħmel it-test u ssib jgħidula hematurja. Jiġifieri demm fil-pipì. And this could be very slight. Li tsib id-demm mara ma tantx hija xi ħaġa ta' barra minn hawn, speċjalment tkun għadha qabel il-menopawsa. Tafu li għandkom blood loss kull xahar. Ġifieri, imma il-hematurja hija waħda mill-affarijiet li t-tabib irid ikun very allerti għaliha għax jista' jkun mhux urethritis biss, jekk inti għandek cyst li hija bleeding, pereżempju, kollok blood loss ukoll. Imma hematurja hija mhux xi ħaġa serja, ħafna drabi thank God mhix xi ħaġa serja. All right? Mela, urethritis din hija all right, burning sensation. Kif? L-ikel, ma nafx ta' jien naħseb general health and well-being hija importanti għal-kidni għax hija xi ħaġa li hija ritratt tad-demm x'għandek ġo fih. Fimt? Allura jekk inti there's something wrong in any of the organs. Inti d-demm mhux normali, allura din tiġi mirerd. Il-urine, fimna? Ġifieri hemm korrelazzjoni diretta mad-demm li huwa riżultat ta' kemm int healthy everywhere else. Ġifieri il-kidney tajjeb, tinsewx li hemm ċertu urethritis u infections relattiv. Meta nqogħdu nitkellmu fuqha, imma hemm ħafna sexually transmitted diseases. Per eżempju, kien hemm żmien anke Malta kellna ta' syphilis u gonorrea. Dawn kienu trasmessi mir-raġel għal mara ħafna drabi,
Imma mbagħad jekk ikollha x'taqsam ma' xi raġel ieħor, ir-raġel jikollha wkoll, fimna, ikunu sexually transmitted diseases u l-urethritis tista' tkun ikkaġunata minn dan l-affarijiet. Uric acid iktar xi ħaġa li għandha x'taqsam mal-DNA breakdown. U l-kaġun, il-uric acid huwa l-kaġun tal-gotta, dik li jgħidu la gotta, gout. Il-gout hija uric acid illi jiġi akkumulat f'ċertu joints, tajjeb, u qisu għandek il-ħġieġ fil-joints. L-iktar post li bagħti huwa il-big toe, jiġifieri, is-seba' l-kbir ta' tnejje right u left, imma ħafna drabi min ikun qed ibatti biha jew mir-right jew mill-left mhux mit-tnejn. Affarijiet kurjużi dawn, imma il-gout kienu hawn minn ma nafux eżattament jiex ikkaġuna, definitely hija DNA breakdown, il-DNA, imma kien hemm jgħidulha fl-antik kien jgħidulha King's disease. Għaliex ħafna renjanti tal-Ingilterra rich food, dier, per eżempju, ħafna laħam ċanga, crystals, żgur. Għalhekk qedlek ishom ħġieġ, jekk tagħmel dissection tal-joint, jibda joħroġlok dawn il-crystals bojgħod hekk. Tgħid mhux taf xejn miġuħ, għandi il-ħġieġ għax isu ħġieġ fil-joint, jifforma anke fl-koppa ta' imma l-iktar post li huwa sensittiv għal uric acid huwa it's an excretory product ukoll. Imma huwa relatat fil-kastana in partikolari huwa relatat ma' DNA breakdown. Tajjeb? Kollox. B'ċertu, mhux ċertu, kważi kollha il-blood test min ikun mustaċċun jekk hu tabib jew physician tajjeb ħafna. Malli jibda jara riżultati, jara pattern. Jgħidlek int ma tixrobx biżżejjed. Għax il-concentration ta' ċertu parameters ta' ċertu diseases jew xi kollok huma dejjem għolin. Il-raġuni hix propja m'intix qed tieħu biżżejjed ilma biex tinteliminhom. Fimna? Allura jinkoraġġik ħanejdu bil-verità ma nixorbux biżżejjed, Hawn min jagħti ngħidlek, jiġifieri din taqa' ma' 1000 speċjalist kollha jgħidulek l-istess ħaġa. Ma nixorbux. U ħaġa kurjuża għax aħna semi-tropical għandna s-sajf aħna għalin, ġifieri mhux qed tgħix fil-Middle East tajjeb fid-deżert, imma huwa bżonn ħafna anke fix-xitwa li nixorbu u nħaddmu l-kidni. Mhux dik il-filter mela iktar ma jkollok ilma, iktar ħaddimha. U allura il-toxins, il-poisons li hemm ġisimna neliminaw għal jkun malajru. Tajjeb, urethritis, mela dik hija x'ismu, waħda mill-problemi da. U mbagħad hemm kollha bil-juri jibdew daw. Ara, uremia. X'inhi uremia? L-iktar ħaġa komuni hija li jkollok ħafna urea fid-demm. Jew, ovvjament, mbagħad fil-urine, fil-pipì. Dik hija uremia, all right? U importanti f'każ bħal dan li jkollok dialysis għax titneħħieħ dak il-uric acid jew il-urea oli fid-demm mhux sinjal tajjeb, ġifieri tajjeb li wieħed jeliminaw. Mbagħad għandek kondizzjoni imbarra li qedtilkom hematuria, kollha blurija jispiċċaw dawn, jiġifieri demm fil-pipì. Hemm anuria. Anuria. M'intix qed tipproduċi biżżejjed pipì. Without urine. Allura inti x'aktarx li kollok bżonn more fluid intake u trid jekk mhux qed tixrob int jitwilek by drip, tinsewx water in, water out. Importanti. Tajjeb, by no passage of urine. U hemm ħafna treatment options, ġeneralment by drip bittieħ il-fluids kemm tista' jkun biex inti tiġġalhom jagħmlu iktar urine. U mbagħad hemm poliuria il-kontra, teżisti wkoll. Jiġifieri dak li jkun
ikun il-ħin kollu jipproduċi l-urin. Waħda mill-kaġuni li jettilkom dik id-disorder li hemm tal-diabetes insipidus. Ġifieri li inti dejjem bilaċċ u tixrob l-ilma u tibqa' bilaċċ u nkollu diħel fit-toilet hija imkaġunata mill-nuqqas ta' hormon li ġej mill-brain. Orrajt, ġifieri ara kemm għandna kondizzjonijiet ta' komunismi ta' ġifieri illi huma importanti għat-tabib li jkun qed jinvestiga ħajara. Mhux li hemm għax il-pazjent jinduna, m'hemmx fejn tgħidlu t-tabib, jekk qed jagħmel it-toilet spiss, l-ewwel ħaġa tgħidlu t-tabib, jew mhux qed jagħmel toilet xejn. Ma tiċerf, issa kif se tiddilja bil-problema next week, alla jrid, nitkellmu kif qedtilkom fuq il-hearts, Smajtu biha l-ECG, il-kapaċità mhux li tagħmel ir-rekord tal-ECG, il-bully, il-mustaċċun huwa dak li l-ECG jaf jinterpreta. Mhux hekk, ħalli jgħidlek isma' ħi id-difett qiegħed hemm u hemm. Ikun jaf tiskanta mill-ECG għax ma tixerf kbir biex tagħmel ECG ta' bniedem, meta tiġi biex tinterpreta trace hija challenge u hemmhekk tinduna inġili kelli anke foreigners jiġu miegħi ġifieri mmorru għand it-tobba niddiskutu dan nitkellmu u anke l-foreigners stess. Kanna qed nitkellmu ma' xi ħut minnkom hawnhekk waqt il-break kemm għandna speċjalisti tajbin, bravi u hekk. U jgħidu li dan tajjeb għal diagnosis. Jiġifieri kun tabib illi xejn jifaqqas mbagħad u jgħidlek eżatt, aħna nħobbu ngħiduha jolqtok, mhux veru, mhux kulħadd hekk, jiġifieri s'intendi l-esperjenza speċjalment ta' tabib hija ħaġa kruċjali f'dil biċċa xogħol. Later on ikollna okkażjonijiet li nitkellmu mhux biex nikkritikaw xejn ta' altru minna, imma bniedem ta' ċertu esperjenza ikun jaf, ikollu każi iktar. U ngħiduha kif inhi barra minn Malta jkollhom vantaġġi kbar, għax mhux jaraw 200, jaraw 2000. Allura għandek iktar exposure to different conditions. Tajjeb? L-aħħar slide, u neqfuhaw illum. Kidney transplant. Li tafu biha diġà, basically, is a surgical procedure. Ħanqum ftit ta' a surgical procedure. Is-surgery jaqbad ineħħilek il-kidney li għandek minħabba l-kidney failure. The kidney filters waste from the blood and removes it from the body kif rajna llum. All right? If your kidneys stop working, waste builds up in your body and can make you very sick or die. Hija vitali. Il-kidney għalina hija vitali. People whose kidneys have failed undergo a treatment called dialysis. Dialysis hija separation minn large u small molecules. Allura inti għandek filter biex niftehmu estern għal-ġisem. U bekk inti qed timprovja s-sitwazzjoni. Issa, dialysis u kidney transplant ma naħsbux li xi joke ta' kidney transplant insewx kwalunkwe transplant, naħseb l-iktar transplant li huma easy titqux bija, forsi qatt ma realizzajti, hija l-kornea tal-għajnejn ta' quddiem. Għaliex? Għax il-kornea part mill-għajnejn, l-għajnejn interessanti ħafna. Li m'għandix blood supply, allura m'hemmx il-problema ta' rejection. Jiġifieri inti kważi tista' ssib kwalunkwe donor xi ħadd lest biex itik mhux l-għajnejn meta ngħidu eye transplant, allura tkun il-kornea, il-parti trasparenti ta' quddiem. Tajjeb, għax dik tiċċajpar biż-żmien bħalma tiċċajpar il-lenti meta jkollna x'ismu, xejdu bla. Il-kataretta, tajjeb, again, a very simple operation, illum jisakkjawlek il-lenti l-antika u jitfallek waħda ġdida. Sintendi, il-Rolls Royce, l-lentijiet u hemm ma nix Amerika. Xi karozza ta' dan xejn. Sewa, illum anke l-gvern jridu biex jażel il-lentijiet għal-kanaretti ma mmorrux għax-cheapest, u attenti għal din jiġifieri, għalhekk qed nitlob
għandna sistema ta' saħħa hija veru tajba, first class. Jiġu foreigners mill-Italja, minn Franza, mill-Ġermanja, mill-Belġju, jgħidulek kemm għandna standard għoli hawnhekk. U anke min jopera ġifieri ma tantx għandna oftalmoloġi għandna bżonn daqs il-forz. Tal-għajnejn li titqgħod tistenna xahar biex tara l-professuru too much, anke tmur l-outpatients, lissa sieħ kolħadd ġo xulxin u issa tarak. Waħda minn iżbalji. Spiċċajt, Local anesthetic drops. Dili barxuni il-kornea. Jista' jkun, għal kemm għandi suspett li it could have been anke xi intervent ieħor. Ħaleq fuqha għallum għaliex knibqgħu sejrin ma ħaleq fuqha. All right, jiġifieri kien transplant mettilkom mhux ċajta għax jista' jkollok rejection. L-ikbar problema hija meta l-ġisem jinduna jgħid, oj, it does not belong to me, barra. U s-suċċess tiddependi biss fuq jekk ikollokx rejection ta' transplant jew le. Għax wara tkun suċċess, tinduna ta' wara couple of weeks, ġimgħat, il-ġisem tant jirriġetta malaj, illi tinduna tgħid mhux se jkampa u kidney transplant imma jsiru iktar. Issa qed nippruvaw nintroduċu. Però il-bniedem ikollu urġenza, l-ewwel iżommu se jgħidu jaxax. Le, ma tistax di. Le, ara dialysis u kidney machine hija xi ħaġa mill-ewwel. Ma tistax iżgum u din waħda mill-iżbalji li qed nagħmlu bħalissa, mhux aħna ta' Italjani preċiżi. L-affarijiet normali ta' kanser pereżempju, waħda għax imwerra għax titlu Mother-Day, ikolla l-vista għal-oncologist. U ma jmorru xejn, għax ma mhux jieħu l-Covid, tajba mela ma mortux bil-Covid, u mhux bil-Covid. Jista' jistenna,